il-Knisja tal-jum immexxija mill-Isqof Joseph Gallia Kurmi. Bl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-paċi magħkom. U miegħek ukoll. Fil-bidu ta' din il-qudiesa ħuti jew narfu ħtijietna u nitolbu maħfra tagħhom il-Alla biex nistgħu niċċelebraw kif jixraq il-misteri qaddisa. Inti t-triq li twassalna int il-Missier mulej ħniena. Mulej ħniena. Inti l-verità li tmexxina lejn il-ġid Kristu ħniena. Kristu ħniena. Inti l-ħajja li bija ngħixu fik mulej ħniena. Mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna drobietna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. Nitolbuk mulej li l-grazzja tiegħek dejjem tqanqalna u tieqaf magħna u tħeġġiġna biex inkunu l-ħin kollu medija b'emejjel tajba. Bibnik Ġesu Kristu Sidna li walla miegħek jgħixu jissaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-littra ta' San Pawlu Apostlu lir-Rumani. Eżis, x'ingħidu? Mela li sab Abram il-missier tagħna skont il-ġisem, li kieku Abram kien iġġustifikat bis-saħħa tal-opri kien ikollu biex jiftaħar, imma mhux quddiem Alla. Għax xi tgħid l-Iskrittura? Tgħid li Abram emmen lil Alla u kien madut lilu b'ġustizzja. Il-ħlas lil min jaħdem ma jingħadlux bi pjaċir imma bdejn. Iżda min bla ma jagħmel opri jemmen li Alla jiġġustifika lil min hu ħażin, din il-fidi tiegħu tingħadlu b'ġustizzja. Hekk ukoll David jgħid kemm hu ħin il-bniedem li Alla jqisu b'ġust mingħajr l-opri. Ħin ja dawk li dnubiethom maħfura u li ħtijiethom mottija. Ħin il-bniedem li l-mulej ma jodlu ebradnu. Il-kelma tal-mulej. Irroddu ħajr il-Alla. Għas-salm responsorjali ngħidu flimkien, mulej int kenn għalija. Mulej int kenn għalija. Ħin il-bniedem li ħtietu maħfura li għandu dnub tiegħu mistur, ħin il-bniedem li jebda ħażen ma jodlu l-mulej u ma għandu ebda erq f'qalbu. Flimkien, mulej int kenn għalija. Id-dnub tiegħi jien stqarrejtlek u l-ħażen tiegħi ma ħbejtulekx. Jiena qed quddiem il-mulej nistqar ħtijieti u int ħfirt li l-ħażen ta' dnub tiegħi. Flimkien, mulej int kenn għalija. Ifirħu twajbin u tennew fil-mulej, għajtu bil-ferħ intom il-kol ta' qalbkom safja. Flimkien, mulej int kenn għalija. ħadkum mulej, it-tiba tiegħek fuqna, kif fik it-tama tagħna. Il-bulej magħkom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. Glorja lilek mulej. Dak iż-żmien in-nies bdiet tinġabar b'eluf, kulħadd jaffeċ fuq xulxin. U Ġesu qabad jgħid l-ewwel nett id-dixxipli tiegħu: ilqgħu irwieħkom mill-ħmira tal-Fariżej, jiġifieri mill-wiġġ ieħor tagħhom. Xejn ma hu motti li ma jinkixifx u xejn ma hu moħbi li ma jsirx magħruf. Għalhekk kull ma tkun wettu fid-dlam qatt jinstema' fid-dawl. U kull ma tkunu tkellimtu fil-widnejn fil-kmamar ta' ġewwa qatt jixxandar minn fuq il-bjut.
Dan ngħidilkom ħbieb tiegħi tibżawx minn dawk li joqtlu l-ġisem u mbagħad ma jkunu jistgħu jagħmlu xejn iżjed. Ħanurikom jien minn min għandkom tibżgħu. Ibżgħu minn dak li wara li jkun qatlek għandu seta jixtek ġol infern. Iva ngħidilkom minn dan ibżgħu. 5 safar tal-bejt mhux żewġ soldi jinbiegħu. U anqas wieħed minnhom ma' minsi quddiem Alla. U intom sax-xar ta' raskom kollu madud. Xejn la tibżgħu għax intom aktar minn ħafna għasafar tal-bejt tiswew. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. Xejn la tibżgħu. Dan huwa l-aħħar kliem li Ġesu illum fl-Evanġelju kien hemm folla kbira ta' nies. L-Evanġelju jgħid in-nies bit-tinġabar bl-eluf kulħadd jaffeċ fuq xulxin u Ġesu wara li jgħid illi għasfur tal-bejt mhux minsi quddiem Alla jgħidilhom xejn la tibżgħu għax intom aktar minn ħafna għasafar tal-bejt tiswew. Xejn la tibżgħu. Dan huwa dak illi l-mulej jgħid kemm il-darba fl-Iskrittura, kull meta isejjaħ lil xi ħadd tal-missjoni, l-ewwel kliem u kliem ta' kuraġġ u li jgħin lill-bniedem biex jeleb il-biża'. Iftakru x'kien qal l-Anġlu Gabriel il-Marija, tibżax Marija, għax inti sibt grazzja quddiem Alla. U lil Ġuseppi wkoll l-Anġlu qallu xejn la tibża' tieħu lil martek Marija. U hawnhekk Ġesu qed jgħid lin-nies il-kull wieħed u waħda li huma jiswew quddiem Alla u għalhekk m'għandhomx għalfejn jibżgħu. Imma li jgħid hawn ikompli ma' dak li jgħid ftit qabel. Fejn lin-nies jgħidilhom ma jibżgħux minn dawk li jistgħu joqtlu l-ġisem u jżid ħanurikom jien minn min għandkom tibżgħu. Ibżgħu minn dak li wara li jkun qatlek għandu seta jixtek ġol infern. Ġesu qed jurina li jekk aħna jkollna l-fiduċja f'Alla u narfu li għalih niswew m'għandniex għalfejn nibżgħu. U l-kliem tiegħu kien ta' sostenn għal dawk kollha li fl-ewwel żminijiet tal-Knisja kienu għaddejjin minn persekuzzjoni ġieli u ħud minnhom spiċċaw martri. Nibżgħu minn dak li jista' joħodna il-bogħod minn Alla u jtelfilna ruħna. Minn dak għandna noqogħdu attenti. U għalhekk li Ġesu jgħid lin-nies biex joqogħdu attenti mill-ħmira tal-Fariżej, jiġifieri mill-wiġbieħor tagħhom. Qed jgħid lilna li rridu noqogħdu attenti biex ma nħallu lil ħadd iqarraq bina. Nafu li dak huwa x-xogħol prinċipali tax-Xitan illi iqarraq bina. Li jħodna il-bogħod minn Alla u ġenna naħsbu li huwa aħjar hekk. Li ġenna nsejħu tajjeb dak li hu ħażin u nippruvaw niġġustifikawh. Li jdaħħlilna f'moħħna li nkunu qed naħdmu għas-saltna tad-dritt meta niġdu id-dritt għall-ħajja lil min tnissel imma għadu ma twelidx. Li ġenna naħsbu li hemm min m'għandux valur quddiem Alla. Dan huwa erq. U min iqarraq bina iġenna naħsbu kif juri Ġesu llum fl-Evanġelju li fil-moħħbi, fid-dlam, fil-mistur nistgħu nagħmlu li rridu għax ħadd mhu se jinduna. Ja din il-mentalità illi ġiel diversi nies jaħsbu li dak li jsir fid-dlam
bħal per eżempju l-korruzzjoni, is-serq minn taħt, il-qerq biex tieħu dak li m'għandekx dritt għalih, il-flus minn fuq dar ħadd ieħor, l-abbużi, dan kollu minn taħt isir u min jaħseb dan se jibqa' mistur. Il-klim ta' Ġesu ċar, xejn ma hu motti li ma jinkixifx u xejn ma hu moħbi li ma jsirx magħruf. Niftehmu mhux dejjem l-affarijiet ħżiena jinkixfu u jsiru magħrufa hawnhekk f'din id-dinja. Meta jsiru magħrufa kultant joħolqu imma meta jkun hemm ħafna mbagħad waħda titfil l-oħra. Imma anki jekk hawn jibqgħu mistura quddiem Alla xejn ma hu moħbi u xejn ma hu motti. Għax Alla jaraf il-profondità tal-qalb. Nitolbu l-Mulej illum biex jagħtina s-sinċerità tal-qalb, l-attenzjoni biex aħna ma nitqarqux u l-konvinzjoni li aħna niswew quddiem Alla li ħajjitna, il-ħajja ta' kull wieħed waħda minna hija ta' siwi kbir quddiemu. Resqu issa it-talbiet tagħna lil Alla fiduċja kbira fl-imħabba tiegħu għalina. Kun Mulej mal-Knisja tiegħek jiena biex tkompli x-xandar l-Evanġelju tiegħek lill-ġnus kollha nitolbu. Isma'na nitolbuk Mulej. Għatina Mulej is-sinċerità tal-qalb biex dak li nagħmlu ikun dak li huwa sewwa quddiemek nitolbu. Isma'na nitolbuk Mulej. Jiena Mulej biex dejjem noqogħdu attenti ħalli ma nkunux vittmi tal-qerq nitolbu. Isma'na nitolbuk Mulej. Nitolbuk għal paċi fid-dinja, għal paċi fl-Ukrajina, fl-Art Imqazza, għal dawn kollha li huma vittmi tal-vjolenza, tal-mibeda, tad-disprezz lejn il-ħajja u d-dinjetà tal-bniedem. Nitolbu. Isma'na nitolbuk Mulej. Nitolbu għal-morda kollha fid-djar tagħhom fl-istarijiet kemm Malta kif ukoll dawk li qegħdin għall-kura barra minn Malta u nitolbu għal dawk kollha li qegħdin jagħtuhom is-servizz li jeħtieġu nitolbu. Isma'na nitolbuk Mulej. Nitolbu għal Papa Franġisku flimkien ma' l-isfijiet u nies oħra miġburin għas-Sinodu f'Ruma, nitolbu biex is-Sinodu ikun esperjenza tal-qawwa tal-Ispirtu ta' Alla illi iġeddet il-Knisja u jmexxija fi triq tas-sewwa. Nitolbu. Isma'na nitolbuk Mulej. Nitolbu biex aħna dejjem narfu nożżu il-ħajja f'kull waqt tagħha, mill-ewwel mument ta' tnissil tagħha sa tmiem naturali tagħha nitolbu. Isma'na nitolbuk Mulej. Nitolbu għal dawk kollha li għaddew għal ħajja ta' dejjem speċjalment dawn l-aħħar jiem biex inti Mulej tilqaħħom fi ħdanek u tagħti il-faraġ lill-familjari tagħhom nitolbu. Isma'na nitolbuk Mulej. Mulej Alla tagħna il-qatt talb li qed nagħmlulek illum u żommna dejjem taħt il-ħarsien tiegħek bi Kristu Sidna. Amen.
Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla il-Missier li jista' kollox. Tifħiru l-glorja ta' ismu għal-ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Ilqamu lej jittalbu l-offerti li qegħdin jagħmlulek il-fideli tiegħek biex għall-qima li qegħdin nurruk fis-servizz tagħna ngħaddu għall-glorja tas-sema bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l-fuq. Nirfgħuhom lejn il-mulej. Niżżu ħajl il-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew missi qaddis tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien iroddulek ħajr bibnek il-Aziż Ġesu Kristu. Il-verb tiegħek li bih għamilt kollox li inti battunna bħala Salvaturu feddej magħmul bniedem mill-Ispirtu Santu u mwielet minn Marija Verġni. U għatem ir-rida tiegħek u kiseb għalik poplu qaddis u fil-passjoni tiegħu fetaħ idejh fuq is-salib biex iħollna mill-irbit tal-mewt u jurina l-qawmien għall-ħajja. Għalhekk flimkien ma' l-anġel qaddisin kollha inxandru l-glorja tiegħek u bleħen wieħed intennu qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, is-smewwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli ta' smewwiet. Imbirek minn ġej fis-sem il-mulej, osanna fil-għoli ta' smewwiet. Qaddis tas-sewint mulej inti lajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dal-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex mir-rajħ ibati ħal-ħobs rat il-ħajr qasam ta' lid-dixxipli tiegħu qal ħudu u kulu il-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara li klaħħal kalċi reġarat il-ħajr tali d-dixxipli tiegħu qal ħudu u jxorbu minnu l-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem id-demm li jxxeret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek u nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu, offrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kanċi tas-salvazzjoni u rroddulek ħajr għax oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċekon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, wettaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Anton, miegħi għaddej tiegħek minn ma jistħoqli u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-seħħ tiegħek. Ħinna lina l-koll nitolbuk. Għatilina wkoll il-wirth ta' ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġi Mqazza u Malla Marija ma' San Ġusepp mal-Apostol qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja għameli magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missieri tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Iju nitolbu it-talba li għallimna Ġesu li rrid li nitolbu bħaluliet tal-istess missier tagħna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrilna dubietna bħalma naħfru lil min ħati għalina, u la tdaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-denin.
Eħlissna nitolbuk mulej minn kull deni. Atina fit-tjieba u ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw lena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija s-saltna l-qawwa u l-glorja l dejjem. Mulli Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek inħallilkom is-sliem nagħtikom is-sliem tiegħi. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija s-sliem u laqda li jintrit fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Nagħtu l-paċi li xulxin. ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna lina. ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna lina. ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu il-ħaruf talla, danu li jneħħi id-dnubiet tad-dinja. Ħen jindawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. Flimkien ngħidu it-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mawti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbuk mulej l-grazza tiegħek dejjem tqanqalna u tiqaf magħna u tħeġġiġna biex inkunu l-ħin kollu medija b'emmejjel tajba. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li wallam jekk jgħixu jsaltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Immorru u ngħixu fil-paċi ta' Kristu. Nroddu ħajr lil Alla.
il-mużika twassalna fit-tmiem il-quddiesa tal-lum. It-talba ta' Rożarju tistgħu issegwuha online fuq knisja.mt u newsbook.com.mt jew fuq il-paġna ta' Facebook u l-YouTube tal-Arċidjoċesi ta' Malta. Kull min jixtieq jgħin lill-Arċidjoċesi ta' Malta tkompli ħidmietha bix-xandir tal-quddies huwa mistieden jagħti donazzjoni online jew permezz ta' ċekk indirizzat lill-Arċidjoċesi ta' Malta. Aktar dettalji sibuhom fuq knisja.mt/donazzjonijiet. Grazzi tal-li naqadtu magħna għal dan il-mument ta' talb, nawguralkom il-kumplament tal-jum it-tajjeb. Casa Fratelli Tutti jew proġett ispirat mill-Papa Franġisku illi xtaq illi aħna inħarsu lil hinn minn xtutna u nagħtu każ tal-oħrajn tan-nies li huma fil-bżonn. U għalhekk il-Fakultà ta' Teoloġija flimkien ma' entitajiet oħrajn bħal huma l-Ministeru għall-Edukazzjoni u l-Università ta' Malta stess qed tgħin saċerdoti li diġà spiċċaw l-istudji tagħhom imma illi l-isfid tagħhom m'għandhomx il-mezzi biex ngħidu hekk illi jibgħatuhom għal studju iktar speċjalizzat li jkun jista' jgħinhom ħalli s-servizz li joffru fil-pajjiżi tagħhom ikun propju kif għandu ikun speċjalizzat u jkun professjonali. Casa Fratelli Tutti hija dar li tesprimi l-Knisja li tilqa'. U għalhekk aħna qed nilqgħu lilhom. U fl-istess waqt din isservi wkoll għar-arricchiment għalina għaliex il-preżenza tagħhom fil-soċjetà Maltija hija preżenza li tħalli l-ġid. U jalla jkun hemm oħrajn fis-snin li ġejjin illi jistgħu jgħixu f'din id-dar u sservihom tas-sew tajnuna fi żmien li jagħmlu Malta. Nofru dan ir-rożarju illum għal paċi, il-ġustizzja u rikonċiljazzjoni fid-dinja, speċjalment dak il-postijiet fejn tant nies li huma vittmi tal-vjolenza, tal-mibeda u tal-erda. Fl-isem tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Alla tagħna smat talbtana ejna waqaf magħna. Glorja lill-Missieru lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kemm il-bidu, issa u dejjem, u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna, għalik jisma talbtana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għaffrinna dubietna ħarisna min-nar tal-infern, u ġenerewih kollha u id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħniena tiegħek. Nikkonsidraw fl-ewwel misteru ta' tbatija meta sina Ġesu Kristu għamel orazzjoni fl-or ta' Ġetsemani u ereq l-araq tad-demm. Missienna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema ta' fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil-minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlapalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlapalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlapalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlapalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlapalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlapalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen.
Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien berkinti fost in-nisa mbirek frott ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlapalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien berkinti fost in-nisa mbirek frott ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlapalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien berkinti fost in-nisa mbirek frott ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlapalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien berkinti fost in-nisa mbirek frott ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlapalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Gloria lill-Missieru lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kemm il-bidu, issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina l-inti omna, għalik jisma tal-btana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għaffrinna dobitna ħarissa min-nar tal-infern, u ġenera kollha u id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tieni misteru ta' tbatija meta sina Ġesu Kristu kien marbut mal-kolonna u flagellawh. Is-sinna li inti fis-smawiet itqaddes ismek tiġi satnatek ikun li trid int kif fis-sema ta' fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum aħfrinna dnubietna bħalma naħfru l-menuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien berkinti fost in-nisa mbirek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlapalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien berkinti fost in-nisa mbirek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlapalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien berkinti fost in-nisa mbirek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlapalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien berkinti fost in-nisa mbirek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlapalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien berkinti fost in-nisa mbirek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlapalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien berkinti fost in-nisa mbirek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlapalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien berkinti fost in-nisa mbirek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlapalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien berkinti fost in-nisa mbirek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlapalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien berkinti fost in-nisa mbirek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlapalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien berkinti fost in-nisa mbirek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlapalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Gloria lill-Missieru lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kemm il-bidu, issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina l-inti omna li kisma tal-btana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għaffrinna dobitna ħarissa min-nar tal-infern u ġenera kollha u id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tielet misteru ta' tbatija meta sina Ġesu Kristu kien inkoronat bix-xewk. Mis-sinna li inti fis-smawiet itqaddes ismek tiġi satnatek ikun li trid int kif fis-sema ta' fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum aħfrinna dnubietna bħalma naħfru l-menuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien berkinti fost in-nisa mbirek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlapalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien berkinti fost in-nisa mbirek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlapalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen.
Slima lik Marija bi grazzi memlija mulejmija kien berkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlopalina mitembin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija mulejmija kien berkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlopalina mitembin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija mulejmija kien berkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlopalina mitembin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija mulejmija kien berkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlopalina mitembin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija mulejmija kien berkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlopalina mitembin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija mulejmija kien berkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlopalina mitembin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija mulejmija kien berkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlopalina mitembin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija mulejmija kien berkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlopalina mitembin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missieru lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina l-inti omna li kisma tal-btana dak it-twilet għalina rrid ikun bnidem bħanna u Ġesu għaffrinna dobietna ħarissa minnat tal-infern u ġenera bih kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fir-raba' misteru ta' tbatija meta sina Ġesu Kristu kien mobi bis-salib minant Pilatu sal-Kalvarju. Missinna li inti fis-smawiet itqaddes ismek tiġi satnatek ikun li trid int kif fis-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlopalina mitembin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlopalina mitembin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija mulejmija kien birkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlopalina mitembin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija mulejmija kien birkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlopalina mitembin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija mulejmija kien birkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlopalina mitembin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija mulejmija kien birkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlopalina mitembin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija mulejmija kien birkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlopalina mitembin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija mulejmija kien birkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlopalina mitembin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija mulejmija kien birkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlopalina mitembin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija mulejmija kien birkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlopalina mitembin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missieru lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina l-inti omna li kisma tal-btana dak it-twilet għalina rrid ikun bnidem bħanna. U Ġesu għaffrinna dobietna ħarissa minnant tal-infern u ġenera bih kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fil-ħames misteru ta' tbatija meta sina Ġesu Kristu kien misluf fuq is-salib u wara 3 sigħat ta' agonija miet.
Missirna li inti fis-smawiet tqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema da fl-art. خبزنا ta' kuljum matina llum aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kif birkinti fost in-nisa mbirek kif frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kif birkinti fost in-nisa mbirek kif frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kif birkinti fost in-nisa mbirek kif frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kif birkinti fost in-nisa mbirek kif frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kif birkinti fost in-nisa mbirek kif frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kif birkinti fost in-nisa mbirek kif frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kif birkinti fost in-nisa mbirek kif frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kif birkinti fost in-nisa mbirek kif frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kif birkinti fost in-nisa mbirek kif frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kif birkinti fost in-nisa mbirek kif frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Gloria lil Missieru lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kemm il-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina li inti jomna li kisma talbtana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għaffrinna dobietna ħarissa minna tal-infern. U ġenera l-wieħ kollha u id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Slima lik Sultana, tal-ħnina, ħajja ħlewwa u tamatana slima lik. Lilek ingħajtu għaliex aħna t-turufnati u li teva. Lilek nitniedu aħna li nibku norfqu f'dan il-witt ta' dmuħ. Ejja mela avukata tagħna. Dawwa lejna dak l-għajnejn tiegħek tal-ħnina u rina wara dan it-turufnament il-Ġesu frott imbirek ta' ġuftijek. U ħanina u pija u ħelwa Verġni Marija. Skont il-fema tal-Papa mis-sina li inti fis-smawiet itqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema da fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kif birkinti fost in-nisa mbirek kif frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Gloria lil Missieru lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kemm il-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Għatihom mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Dawl ta' dejjem jiddililhom. Jistrieħu huma fil-paċi. Amen. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ismana. Kristu ismana. Kristu l-qattalbtana. Kristu il-qattalbtana. Missier eternalla. Ħenna lina. Iben Alla li fdejt id-dinja. Ħenna lina. Spiritu qaddis Alla. Ħenna lina. Trinita qaddis Alla wieħed. Ħenna lina. Imqazza Marija. Itlapa lina. Imqazza Alla. Itlapa lina. Imqazza xeba ta' xbejbiet. Itlapa lina. Ta' Kristu. Itlapa lina. Il-Knisja. Itlapa lina. Tal-ħnina. Itlapa lina. Tal-grazzja ta' Alla. Itlapa lina. It-tama. Itlapa lina. Liżjed safja. Itlapa lina. Liżjed nadifa. Itlapa lina. Muxebba. Itlapa lina. Bla teba. Itlapa lina. Li tistħoq l-imħabba. Itlapa lina. Tal-aġeb. Itlapa lina. Tal-parir it-tajjeb. Itlapa lina. Ta' min ħalaqna. Itlapa lina. Ta' min salvana. Itlapa lina. Xebba kollok għaqal. Itlapa lina. Xebba li tistħoq kull imma. Itlapa lina. Xebba li tistħoq kull foħrija. Itlapa lina. Xebba kollok seta. Itlapa lina. Xebba kollok ħnina. Itlapa lina. Xebba di marbuta ma' Alla. Itlapa lina. Mera ta' dusija. Itlapa
اطلب علينا tron tal-erf, اطلب علينا bidu tal-ferħ tagħna, اطلب علينا amara tal-Ispirtu Santu, اطلب علينا amara ta' kull grazzja, اطلب علينا amara ta' kull tjieba, اطلب علينا warda mistika, اطلب علينا torri ta' David, اطلب علينا torri tal-Lavorju, اطلب علينا dar tad-deb, اطلب علينا arka tar-rabta l-ġdida, اطلب علينا bib tas-sema, اطلب علينا kewba ta' filgħodu, اطلب علينا saħħa tal-morda, اطلب kien علينا tal-midinbin, اطلب علينا farax tal-migranti, اطلب علينا farax tal-immiktin, اطلب علينا għajnuna tal-insara, اطلب علينا sultana tal-anġli, اطلب علينا sultana tal-patriarki, اطلب علينا sultana tal-profeti, اطلب علينا sultana tal-apostli, اطلب sultana علينا tal-martri, اطلب علينا sultana tal-konfessuri, اطلب علينا sultana tal-verġni, اطلب علينا sultana tal-qaddisin kollha, اطلب علينا sultana mnisla minn l-ewwel teba, اطلب علينا sultana mtella s-sema, اطلب علينا sultana tal-Rożarju mqaddes, اطلب علينا sultana tal-familja, اطلب علينا sultana tal-paċi. اطلب علينا ħaruf talla li tneħħi id-dnubiet tad-dinja. اغفر لنا نطلبوك مولاي ħaruf talla li tneħħi id-dnubiet tad-dinja. اسمعنا نطلبوك مولاي ħaruf talla li tneħħi id-dnubiet tad-dinja. ħenna lina Itlob għalina qaddisa Alla. biex ikun jistħoq ilna dak li wedna Kristu. Għatilinna għaddejja tiegħek mulejana nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa fir-ruħu l-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni nkunu meħlusin mid-dwejjaq ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba lil San Mikiel Arkanġlu idħol għalina fit-taqbida. Kun int lejnuna tagħna kontra l-ħażen u tnassista d-demonju. Irrażinu Alla nitolbuk bil-ħerqa intlawa fost it-tajja tas-sema. Itfa bil-qawwa tagħna fil-qiegħ ta' nifel ix-xitan u l-ispirti ħżiena l-oħra li jiġġerrew fid-dinja t-telfin tal-erwieħ. Amen. Talba lil San Giuseppe, slim għalik ħarris tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija. Lilek Alla fdalek lil-ibnu fik Marija qiegħdet il-fiduċja tagħha. Miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Qaddes Giuseppe kun missier għalina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja. Aqlanna l-grazzja l-ħin l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe, اطلب علينا San Sebastian Martri, اطلب علينا Santo Rocco, اطلب علينا San Paul Missirna, اطلب علينا San Publio, اطلب علينا San George Preka, اطلب علينا Beatu Nazio Falzoni, اطلب علينا Beata Adeodata Pisani. اطلب علينا Intom qaddisin protetturi tagħna. اطلبوا لله علينا. U għalla li f'dan is-sagrament tal-għaġeb ħallejtinna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu il-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla għeda dak li reħħitinna l-fidwa tiegħek, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu,
imbirka l-qalb qaddisa tiegħu, imbirek id-demm mażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santismu Sagrament tal-Artal, imbirek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbirka l-kbira Malla Marija Santissima, imbirka l-imqazza u immakulata konċezzjoni tagħha, imbirek it-tlok l-justaħa fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni Uomm, imbirek San Giuseppe Parus kas-sismu tagħha, imbirek Alla fl-anġel qaddisin kollha tiegħu.